L-inċident li seħħ ftit tal-jemilu fil-Belt Valletta fejn resident mexa fuq il-parir tal-Viċi Sindku Reja Zoppardi u spiċċa biex tefa' bar mill-ilma fuq in-nies li kienu qed jikkawżaw l-istorbju fis-sigħat bikrin ta' filgħodu seta' kellu konsegwenzi ħafna qar. Fil-fatt dan jista' jkun il-bidu għal diversi inċidenti ferm aktar serji fil-futur. Dan qalu Joe Farrugia, id-Direttur Ġenerali tal-Malta Employers Association, permezz ta' artiklu pubblikat fit-Times fejn sostna li fil-waqt li jissimpatizza bisħieħ ma' resident Belti li ma setax jala għajn majn minħabba l-istorbju li kien għaddej fis-sigħat bikrin ta' filgħodu, dan l-episodju seta' jkollu konsegwenzi gravi. Dan minħabba li persuna xurbana setet faċilment reaġixxi b'mod imprevedibbli u l-affari kollha setet tispiċċa fit-traċedja. Joe Farrugia saħaq li dan huwa inċident li mistenni li jerġa' jiġri kemm fil-Belt kif ukoll f'partijiet oħra ta' Malta. Dan għaliex uħud qed iħossuhom ingannati mill-hekk imsejħa forzi tal-liġi minħabba diversi raġunijiet. Farrugia sostna li l-elementi tan-nies juru li min suppost qiegħed jiġi fdatu mħallas sabiex jipproteġi s-soċjetà jista' fil-fatt ikun f'kumplet ma' nies b'saħħithom u kriminali. Minħabba f'hekk l-ebda azzjoni miet ittieħed u r-residenti mhux qed jiġu salvagwardjati. Kien is-sena l-oħra meta l-Gvern ippropona avviż legali dwar id-daqq tal-mużika sas-sija ta' filgħodu fil-Belt Valletta. Bistħarriġ li kien sar wera li madwar 60% ta' dawk li parteċipaw wieġbu li ma jaqblux ma' dan il-pass egoistiku tal-Gvern. Minħabba dan il-fatt in-nies spiċċaw jemmnu li l-uniku mod biex jipproteġu l-interessi leġittimi tagħhom huwa li jieħdu l-liġi f'idejhom. Fit-Times Joe Farrugia tenna li dan l-inċident flimkien ma' diversi skandli oħra tal-Gvern qed juri li f'pajjiżna 15% tal-popolazzjoni Maltija jinsabu privileġġjati, pagi esaġerati u f'pożizzjonijiet mingħajr mertu, b'immunità assoluta għal ġustizzja u permessi tal-bini atroċi. Dan fil-waqt li l-bqija tal-popolazzjoni li tlaħħaq il-85% jinsabu mxebba dwar il-kultura ta' impunità li qiegħda tirrenja f'pajjiżna. Farrugia sostna li r-realizzazzjoni li ħafna drabi s-sistema mhix taħdem favur dawk li huma onesti kemm jekk huma ħaddiema, professjonisti, negozjanti, pensjonanti jew anke żgħażagħ qiegħda tiġġenera sens ta' stmerrija u xettiċiżmu fl-istituzzjonijiet. U għalkemm fil-wiċċ jista' jidher li ħafna huma rassenjati għal dan id-destin, Farrugia insista li dawn l-ilmenti jistgħu jwasslu għal diżastru sħiħ.